Simon Busuttil qed ikun sfidat jippubblika kull invoice tal-imsejħa relazzjoni kummerċjali li suppost hemm bejn il-Partit Nazzjonalista u DB Group, l-istess kumpanija li għal snin sħaħ ħalset il-pagi tas-Segretarju Ġenerali Rosette Tejk u l-Kap Eżekuttiv Brian St. John. L-isfida għamilha l-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet permezz tal-Ministru Owen Bonnici u d-Deputat Silvio Xkembri. Silvio Xkembri qal li jekk id-dikjarazzjoni tad-DB Group huwa minnu li qatt ma ħadet servizzi lura tal-flus li tat lill-Partit Nazzjonalista u allura m'hemm ebda relazzjoni kummerċjali mela l-invoices li semma Simon Busuttil huma folots u illegali. Qegħdin nistaqsu allura ġala darba l-kap tal-Oppożizzjoni qiegħed jgħid li jeżisti dal-agreement ejja fġieħ trasparenza u fġieħ l-onesta politika li tant jitkellem fuqhom. Jekk verament irid juri li huwa onest u li jrid jemmen verament fi trasparenza politika, ejja inġeluh il-qudiem, jimxi l-qoddim, jippubblika daw l-invoices u f'kull invoice jgħid ukoll x'inhuma das-servizzi li qed jitlob mill-kumpanija DB. Fin-nuqqas ta' dan tkompli turi kemm fil-verità għandna kap tal-Oppożizzjoni li huwa fals u jikdeb. Il-Ministru Owen Bonnici innota li fl-aħħar jiem diversi persuni qrib Busuttil jew gidbuh jew ċaħdu li kellhom x'jaqsmu mal-iskema Pagi PN. Fosthom il-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco u t-Teżurier Alex Perici Kalascione. Fl-istess ħin l-eks Ministru Chris Said qal li ma kienx jitħallas bħala Segretarju Ġenerali anki jekk huwa konfermat li Simon Busuttil innifsu talab is-salarju tas-Segretarju Ġenerali lil tad-DB Group. Bonnici qal li dawn iċ-ċaħdiet huma prova ċara li Busuttil waħdu huwa responsabbli għall-iskema skandaluża u illegali biex jevadi l-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Dan huwa eżempju ċar ta' kif kap ta' partit m'għandux jaġixxi, speċjalment sena qabel elezzjoni ġenerali. Partit Nazzjonalista bħalissa jimplodi. Qiegħed jisplodi minn ġewwa qed naraw frazzjonijiet kbar joħorġu fid-dier u qed kollox jindika li Simon Busuttil fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista qed ikun forza li tkisser flok taqqat. Qed ikun forza li negattiva li turi illi mhuwiex preparat biex jigverna, għandu problemi fil-partit taħseb wara kieku kellu jingħata ir-responsabilità ta' tmexxija.